Kull min jaf nisa jifem li dak in moment diffiċli ħafna li janka nitkellem fuq u issa huwa diffiċli għaliex jiena minn dejjem kont close mal-komunità LGBTI u allura malli ħirġa mill-Parlament u kont qed inkun bujata bħalma kienu l-bqija ta' sħabi ma ħassejtx li l-folla kienet qed tonqos lejja ma dak il-ħin bdejt inħoss li jiena nqas lil dik il-folla. Deċiżjoni jibsa ħafna, però jiena ħadta b'serenità wkoll diffiċli, però jiena parti minn grupp, jiena parti minn grupp parlamentari, jiena m'iniex waħdi, jiena ma nistax illum il-ġurnata niddeċidi li nagħmel l-affarijiet kif ifettilli jiena, ma irrid nagħmelhom b'diskussjoni fi ħdan il-grupp parlamentari u d-deċiżjoni ta' dak li għamilna nhar it-tnejn kienet deċiżjoni wara diskussjoni twila ħafna fejn anka ġibna esperti biex jagħtuna pariri fuq il-pożizzjoni tagħna u fl-aħħar mill-aħħar sibna pożizzjoni li kienet pratikament ġib flimkien lill-grupp kollu biex ngħidlek. Inti ikkontribwejt f'dik id-diskussjoni u x'kien ir-role tiegħek, x'kien il-messaġġ li provajt wassal waqt dawk il-laqgħat? Jien ovvjament dejjem kont open fuq x'inhi l-pożizzjoni tiegħi f'dan ir-rigward u allura jiena kont waħda minn dawk li provajt nikkonvinċi l-bqija tal-grupp biex nivvutaw favur. Però ma jfissirx li ma kienx hemm improva jikkonvinċi mod ieħor u kien hemm dibattitu twil ħafna palmat, dibattitu li diskussjoni bejnietna li ħadet diversi sessions li saru speċjali, mhux biss fid-dar ċentrali imma nkaltqajna f'postijiet oħrajn biex ikonna iktar serenità bejnietna biex niddiskutuhom dawn l-affarijiet. U fl-aħħar mill-aħħar, dak huwa s-sabiħ li inti issib il-kompromess bħala tim użhom l-aqda fih it-tim, jiġifieri billi jiena forsi nagħti opinjoni mod oħra tieħor jagħti opinjoni mod ieħor, is-sabiħ huwa li fl-aħħar mill-aħħar bqajna maqudin bħala tim. Inti għamil dal-argument illi l-gay adoptions ma nafux bizzejiet dwarhom u għandna bżonn speċi aktar informazzjoni, etc. Having said that, kieku nhar it-tnejn kellek free vote, inti kont tivvota favur? Jiena ma nixtieqx ngħid kif kont nivvota jiena, għax imbagħad jibdew isiru ħafna kalkuli fuq kif kien jivvota ħadd ieħor. U d-deċiżjoni tagħna ta' kif ħa nivvotaw ilna li ħadd nejha u mallik jgħat qatt. U minix se nkun jien li nikxef. La kif kont nivvota jien u għas kif kien jivvota ħadd ieħor. Xtaqt li kien hemm free vote imma? Di jibdaw niva, xtaqt li kien hemm free vote. Għax jiena naħseb li fl-aħħar mill-aħħar konna forsi nżommu aktar nies kundenti. Però bħala grupp iddeċidejna li din l-aħjar għażla. U jiena nimxi ma' dak li niddeċidu bħala grupp. Mela inti kont skedata li tagħmel diskors fuq dak l-istejġ nhar it-tnejn wara l-vot. Sa jiena li hija diġà diffiċli kif nifhem biex nifhem kif wara dak il-vot u nimmaġina li l-partit se ta' jantiċipa x'reazzjoni kien se jkun hemm. Kif wieħed jista' wara dak jitla' jitkellem quddiem il-komunità gay. X'kont se tgħidilhom hemm fuq inti? Domt nittitu ba' ħafna x'se ngħid u fil-fatt preparajt karta żgħira u kull darba nerġa' naqta' u nerġa' nibdel u nerġa' nagħmel xi ħaġa oħra. Xtaqt ħafna però li nkun hemmhekk. L-ewwel ħaġa x'kont mistiedna. U jiena kull fejn ikun mistiedna nagħmel l-mod tiegħi biex imur. U barra mill-fatt li jiena imdorija nattendi attivitajiet tal-komunità gay, speċjalment ċelebrazzjonijiet u nħossi li jkunu ċelebrazzjonijiet sbieħ. U allura xtaqt li nkun hemmhekk. Xtaqt inkun hemmhekk ukoll għaliex jien bl-emenda kostituzzjonali bil-Private Members Bill li ressaqt jien ħassejt li għandix niċċelebra ma' din il-komunità. Però id-deċiżjoni dwar nitlax fuq dak il-palki jew le, ħatta eżatt kif ħareġ Simon Busuttil mill-bib tal-palazz. Jiena stħajt dak il-ħin, ħadd ma jieħu kost ikun imbujat, u iddispjaċini ħafna għaliex dik il-folla kien hemm diversi ħbib tiegħi li naf li huma ma kinux qed jindirizzaw l-bujar u r-rabja tiegħek tagħhom lejja personali, jiġifieri. Uħut minnum fil-fatturejtek, batu li anka
messaġġi biex jgħidu li dan. Però il-fatt jibqa li jena xtaqt li nkun hemmhekk qiegħda niċċelebra ma' dawn il-ħbieb tiegħi. U sfortunatament ma stajtx u naħseb il-ħarsa ta' fuq wiċċi turi d-dispjaċir li jena ma stajtx nkun hemmhekk. Jena fil-fatt qatt nanalizza sew f'dawn l-ħarsijat x'kienu l-options tagħna. U llum nasal għall-konklużjoni li nażlu x'nażlu kon aħna qalgħuha fuq rasna, no matter what. Kieku għazilna li nivvotaw kollha favur, kien ikonna numru sostanzjali ta' nies li bħal matt ma jħobbux jidru, ma jħobbux jisemmgħu leħinhom, però nirċievu emails u messaġġi minn għandhom non-stop, nista' niggarantilek li kienu jħossuhom verament mhux rappreżentati mill-Partit Nazzjonalista u alienati u dan ikolli ngħid li huwa core group sostanzjali anka fih dan l-istess Partit Nazzjonalista immanka nies li huma laburisti li ma stennewx li l-Partit Nazzjonalista jivvota favur. Li nivvotaw kontra l-istess ħaġa kienet se tkun xi ħaġa totalment inaċċettabbli għal ħafna nies. U allura ma kienx għażla f'dak ir-rigward u konna ħana qalgħu ħafna kritika. Li inti tagħti free vote, fl-aħħar mill-aħħar, allura kienet se toħroġ lajta li aħna partit maqsum, mhux li Partit Demokratiku nagħtu leħel lil kulħadd, ma li aħna partit maqsum. U allura għalkemm jien ma rajtix hekk, illum il-ġurnata ngħid id-deċiżjoni tal-grupp li nastienu. Kienet probabbilment l-aħjar għażla fiċ-ċirkostanzi. Ngħid ukoll li qatt irridu naraw reazzjoni kompleta x'se tkun. Kif jgħidu bl-Ingliż, the dust is settling, jiġifieri qatt irridu verament naraw r-riperkussjonijiet mhux biss tad-deċiżjoni tagħna, imma bħalmatt ta' din il-liġi tal-Unjoni Ċivili u anka b'mod partikolari tal-klawżola li fiha marbuta mal-adozzjoni.